Il-President tal-Union tal-Għalliema Marco Bonnici kkonferma ma' Net News li s'issa għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet dwar meta se jkunu qed jitlaqqmu l-Għalliema. Qegħdin niġu awtorità tas-saħħa biex naraw eżattament issa it-timing kif ħajkun. Jiġifieri sal-bira stess konna qegħdin nagħmlu l-pressure tagħna biex ovvjament daw jiddikjaraw it-timing jekk huwiex dak li kien stipulat anke meta ħabbru f'Diċembru li għadda, s'issa m'għandniex konferma fuq it-timing. Wara li fil-bidu ta' Jannar il-Gvern kien wiegħed li l-Għalliema se jkunu qed jitlaqmu bi priorità, il-President tal-MUT konferma li s'issa qatt m'hemmx data speċifika jew almenu time frame dwar meta fil-fatt se jseħħ dan. F'Diċembru id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern kien qal li l-Għalliema kienu se jitlaqmu mat-tielet grupp wara l-frontliners l-oħrajn. Iżda fl-laqgħa mal-Union f'Jannar il-Gvern kien tax jifhem li l-Għalliema kienu se jitlaqmu qabel dak imwiegħed. Iżda Marco Bonnici insista li minkejja l-weda li l-Għalliema se jkunu fit-tielet grupp, it-timing ta' tilqima jagħmel ħafna differenza. Tielet grupp tagħmel differenza. Jekk it-timing jinżammx dak li kien imħabbar jew inkella dak it-timing jekk jitwalx. Iġbi aħna lekk qed ninsistu issa rridu nkunu nafu għall-inqas ix-xhur meta ħajkunu. Għax għaltu tkun fit-tielet grupp u inti titlaqqam f'Mejju li ġej Ġunju Lulju. U għaltu tkun fit-tielet grupp u titlaqqam fi Frar Marzu, hemm differenza. Ġifieri dik hija l-importanti li nkun nafu bħalissa. It-time frame ċar ta' meta ħajsir it-tilqim. Mistoqsi dwar il-każi ta' Covid u ta' kwarantina fl-iskejjel, Bonnici qal li mhux l-iskejjel kollha qed jintlaqtu bl-istess mod. Għandna skedi huma affettwati naqra iżjed minn oħrajn, partikolarment minħabba l-kwarantina. Ġifieri inti jekk ikollok każ pożittiv, ovvjament dak ħajaffettwalek il-komunità tal-iskola. U hemm skedi huma affettwati iżjed minn oħrajn. Il-President tal-MUT qal li l-Union qed iżomm għajnejha miftuħa dwar kif qed tiżviluppa s-sitwazzjoni u dwar il-weda li jitjib il-mod kif isir il-contact tracing u qal li fil-jiem li ġejjin se jibdew jiġu mħarġa ħaddiema ġodda li se jiżdiedu biex jitjib il-proċess fl-iskejjel.